Dawn l-abbozzi ta' liġijiet li ressaq il-Gvern Laburista fil-Parlament mhumiex fl-interess tal-pajjiż. Dan ġie żvelat kif fil-ġurnal Il-Mument tkomplet l-istorja ta' missier deputat Laburista li kien sfurzat u meddet sabiex jivvota favur l-emenda tal-abort sabiex jidħol f'pajjiżna. Issa ntqal li ta' Kastilja xejn ma kienu sorpriżi bl-istorja pubblikata il-ħadd li għadda. Iżda dak li jurtasew lil ta' Kastilja u li issa id-diskors li qabel kien isir internament fost id-deputati parlamentari u fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun issa qed jingħad fl-apert u l-kontrolli huma diffiċli sew biex isiru. Sors ta' Il-Mument fil-Partit Laburista saħaq li l-Partit Laburista għaddej minn żminijiet diffiċli u għandu ħafna disgwit intern b'numru sew ta' deputati jakkużaw li tmexxija li anqas biss qed tikkalkulhom u qed tirrombla fuqhom ukoll. Dan is-sors qal il-qasmiet fil-partit dejjem qegħdin jikbru ta' kuljum. Barra minn hekk l-aħħar abbozzi ta' liġijiet li ressaq il-Gvern Laburista fil-Parlament kellhom aġenda li mhix fl-interess tal-pajjiż. Dan hekk kif l-ewwel kien hemm l-emendi li jippermettu biex l-abort jidħol f'Malta, imbagħad it-tibdil dwar kif issir l-għażla għall-Kummissarju tal-Istandards u issa dak li se jkun qed jipproponi l-Gvern dwar il-prostituzzjoni. Fl-istess waqt kompla jgħid li d-deputati Laburisti bejnietom jitkellmu wkoll dwar kif ma jistgħux jaħfru għal ta' Kastilja li fuqhom poġġew spija u assis bħall-Europarlamentari Cyrus Engerer li dakinhar tat-teħid tal-vot fil-Parlament poġġa fl-Strangers Gallery sabiex jara x'kienu qed jagħmlu l-istess membri tal-Grupp Parlamentari Laburista. L-istess deputati tal-Gvern huma urtati wkoll li ta' Kastilja tant qed jismawhom ħażin li saħansitra jsir jafu bid-deċiżjonijiet meħuda minn Kastilja ftit qabel b'xi telefonata u mingħajr ebda konsultazzjoni.